Mela mexxin pass fil-Vanġelu skont Mattew, ħanqraw il-silta li jmiss, u ċoħe Mattew 17 minn vers 10 il-qudiem. Fakkarkom li Ġesu u 3 disċipli tiegħu issa neżlin mill-muntanja fejn Ġesu kien trasfigurat qudiemhom, u d-disċipli saqsawh billi qalu għaliex mela l-iskribi jgħidu illi Elija jeħtieġ jiġi l-ewwel. U Ġesu wieġeb bil-qal Elija jiġi u se jirrestawra kollox. Imma ngħidilkom li Elija diġà ġie u ma għarfuhx, iżda għamlu bih kull ma xtaqu. Hekk ukoll bil-bniedem tal-waqt ibati taħt idejhom. Imbagħad id-disċipli fehmu illi kellimhom dwar Ġwanni il-Battista. U meta ġew lejn il-folla viċin raġel u nxteħed arkubtejh qudiemu qal Sid, ħenna l-ibni għax hu epilettiku u jinsab isofri wisq għax sikwit jaqa' fin-nar u sikwit fl-ilma u ġibtu għand id-disċipli tiegħek imma ma setawx jikkurawh. U Ġesu wieġeb bil-qal O ġenerazzjoni miskredenti u pervertita, kemm se ndum magħkom? Kemm se ndum nissapportikom? Ġibuli hawn. U Ġesu ċanfa lid-demonju u ħareġ minnu u t-tifel kien ikkurat minn dik is-sija stess. Imbagħad id-disċipli resqu lejn Ġesu privatament u qalu għaliex aħna ma stajniex nixħtuh il-barra. U Ġesu qalilhom minħabba l-fidi ċkejkna tagħkom. Għax sew ngħidilkom, kieku għandkom fidi daqs ħabba tas-senapa għattejdu l-muntanja warrab minn hawn għal hemmhekk u titwarrab. U xejn ma jkun impossibbli għalikom. Amen. Jekk regolarment tagħmel ma' nies ignoranti aktar minnek, tħossok komdu imma ma tikbirx, vera? Però il-każ tagħna differenti għana bħala disċipli ta' Ġesu li nagħmluha miegħu. Il-fatt li aħna studenti tiegħu, disċipli tiegħu, nħossuna imbirka ma wkoll skomdi il għaliex jiġuna mistoqsijiet, kull darba jiġuna mistoqsijiet f'moħħna, u ningrazzaw l-Alla li għandna għalliem li kapaċi wkoll isaħħaħna fil-mixja tagħna. L-argument tad-disċipli għandna Pietru ġabu Ġwanni niżli miegħu mill-muntanja u għadhom kif raw lil Ġesu qed jitkellem ma' Elija u Mosè. U allura ftakru kif l-iskribi l-għalliema Lut ta' dak iż-żmien kellhom din il-fehma korretta, kellhom raġun jgħidu illi qabel ma jidher il-Messija jeħtieġ jidher Ġwanni il-Battista. U l-argument tagħhom allura huwa isma' aħna meta Pietru qallek int il-Messija bin Alla l-ħaj, inti periktu u bilt miegħu. Aħna wkoll nemmnu li int il-Messija. U issa rajna b'għajnejna fuq il-muntanja li inti il-Messija is-sit tal-glorja. U allura kif Elija ma derx qabel ma bdejt il-ministeru tiegħek? U Ġesu weġibhom u qalilhom iva l-iskribi għandhom raġun, però l-iżbal tagħhom u li ma għarfux li Elija ġie. Malakija infatti l-aħħar profeta tal-Testament il-Qadim, il-Testament il-Qadim infatti jispiċċa b'din il-profezija tremenda. Ara, jgħid il-Mulej, jiena se nibgħat l-Elija l-profeta qabel dak il-jum kbir u terribbli tal-Mulej. Il-Lut kienu ilhom jgħixu 400 sena jistennew id-dera ta' Elija. Meta allura jidher Elija ifisser illi il-Messija kien wasal biex jiġi. U Ġesu infatti ikkonferma dik il-profezija li diġà saħħet, però ma saħħitx kif ippretendew il-Lut. Il-Lut ħasbu li Elija t-tisbita il-profeta kien ilu allura mejjed 800 sena. Kellu jarġa' jiġi, però il-fattu illi kif Ġesu kien għallimhom anke qabel f'Mattew 11, kien diġà qalilhom illi l-profeti kollha u l-liġi profetizzaw sa Ġwanni u jekk tridu taċċettawha u nnifsu u l-Elija li kellu jiġi. Min għandu it-tnejn ħajsma'.
Ġesu kien diġà ġifieri tarfilhom u anzi qalilhom fiċ-ċar li dik il-profezija li kien qal Malakija seħħet fi-Ġwanni il-Battista illi kif spjega Gabriel lil Marija meta kienet waslet biex toħroġ tqila bil-Ġesu qalilha illi qablu se jidher Elija Ġwanni l-Battista illi jimxi fl-ispirtu u fil-qawwa ta' Elija. Mela, hawnhekk ridu noqogħdu attenti l-aħwa. Illi meta naqraw profezija, tajjeb kultant tidher sempliċi, tidher ċara. Ara jien se nibgħat il-Elija qabel il-jum kbiru terribbli tal-Mulej. U l-iskriba qalu mela dak Elija. Kif seħħet il-profezija però? Seħħet b'mod metaforiku. Seħħet fi-Ġwanni l-Battista li ġie fl-ispirtu u l-qawwa ta' Elija. U din huwa żball li aħna idu noqogħdu attenti għax naqgħu f'dan l-iżbalji. Kultant naqraw il-profezziji. Profezziji huma tqal. Mhux faċli biex tifhimhom. Ma tifhem? Jiena nitbissem meta tiltaq ma' Kristjan pereżempju ilu sena da li u jisu l-Apokalissi jafu blamment u jispjegalek kull dettall. Tifhem. Għanidu noqogħdu pass lura. Pass lura, nużaw il-kawzjoni, ma rridux ikunu prożuntużi, il għaliex għandna dit-talima li dak li deret bħala profezija littera li għandu jidher Elija, infatti ma kienx Elija. Kien Ġwanni l-Battista li ġie fil-qawwa u fl-ispirtu ta' Elija. Li wettaq allura ministeru ta' restawrazzjoni bħalma kien għamel Elija. Il-profezija hija littera, hija metaforika, hija figurattiva, idu noqgħdu attenti. Altrimenti nisbaljaw. Per eżempju, fil-profeti Ġesu, meta il-profeti jħabbru dwar Ġesu, sikwita sejħulu David. Sejħulu David. Tifhem? U illum Kristjan li jaħsbu li David li kitab is-Salmi ġifieri se jerġa' jiġi. Għodu attenti. Anke pereżempju Eżajja jitkellem dwar ingħatalna iben u jissejjaħ ismu Alla kbir. Letteralment jew figurattivament. Tifhem? Aħna nafu illi jissejjaħ ismu Alla kbir fil-vera sens tal-kelma. Il għaliex Ġesu u Alla kbir. Fejn tidħol profezija, noqogħdu attenti. Aħna nafu bażikament x'tgħallem il-profezija, Ġesu għad jerġa' jiġi, għad ikun hemm għawmien ġenerali tal-umanità kollha, ġudizzju universali, ħolqien ta' smewi ġodda u ġdida, dik waħda. Issa, il-pass ikompli jgħidilna li Elija jiġi jirrestawra kollox, imma ngħidilkom li Elija diġà ġie u ma għarfuhx, imma għamlu bih kull ma xtaqu, hekk ukoll bil il-bniedem dal-waqt ibati taħt idejhom. Ġifieri għandek nies hawnhekk li kienu esperti tal-Bibbja. Tajjeb? Kienu qegħdin jistennew it-twettiq tal-profezija meta twettqet quddiem għajnejhom stess ma ndunawx. U l-istess ħaġa kienu Ġesu qed jipprofetizzaw hekk li ħajżbaljaw dwar in-nifsi bin il-bniedem tal-waqt ibati taħt idejhom. Ġesu infatti kien għall-ewwel in-nies kienu entużjasti ħafna lejh vera, jirrikorru lejh, ferħu bih, imma bdew jitilquh, finalment kien riġettat u anke mislub. Imbagħad jgħidilna hawnhekk li d-dixxipli fehmu illi kellimhom dwar Ġwanni l-Battista. Tinnu tagħmel l-ewwel darba li qalilhom mhux biss ma fehmuhx għalkemm kellimhom ċar, imma qas biss ftakru. Qas biss ftakru. U dik hija s-sitwazzjoni tagħna wkoll illum illi nisimgħu ċerta verità, dik il-verità tiżloq ilna, ma tux kasa ninsewha. Ma tux ikun hekk, imma
Imbagħad forsi mat-tieni, it-tielet, ir-raba' darba imbagħad dik il-verità inħadnuha u nożżuha. Ġifieri hawnhekk bħala dixxipli aħna qegħdin fi proċess. Jisna għandek klassi, tajjeb, hemm min jifhem aktar mill-ieħor, hemm min javvanza aktar mill-ieħor, però kollha kemm aħna ma nistgħux ngħidu li aħna matrikolati. Niftakar darba meta kont xi form 1 naħseb jiena, kellna xi test tal-mużika u kont ġibt 3 out of 10 jiena. Ma tnejn oħra ma għaddejniex, qed tifhem. U dan ħarġna fuq quddiem biex jagħmel spettaklu bina bħalli kieku x'futur għandkom intom illi ma għaddejtux mill-mużika, dik baqgħet. Qed tifhem. Però hawnhekk m'aħniex qegħdin biex aħna niżzuffjattaw b'xulxin jew ċajtu xulxin. Alla qed jgħidilna biex il-fidi tagħkom tkun rikka, tridu tifhmu. U biex tifhem, trid toqgħod attent. U biex toqgħod attent, irid ikollok moħħok iffokat. Vera? Ħafna drabi nippretendu li se ngħaddu l-qudiem. Imbagħtu għaliex maħniex qegħdin nużaw l-intellett kollu tagħna, il-fema tagħna biex attwalment inħadnu u nożżu għaliex ninsew. Tinsa għaliex il-ħaġa ma tkunx jew ma fintiex jew m'intix apprezza. U allura tgħid dina ma toqgħodx għalija u tinsija. Id-dixxipli però hawnhekk fehmu li kellimhom dwar Ġwanni l-Battista. Idu noqogħdu attenti mela l-ħwa li aħna imsejħin biex ngħaddu l-qudiem fil-fidi tagħna billi nifhmu il-kelma tagħna, idu nifhmuha. Però datu xejn lok il-xulxin li ma nistgħux nippretendu li nifhmu il-koll kemm aħna bl-istess ritmu u bl-istess rata. Nilqgħu xulxin u nafu li bħalma nikbru fiżikament, nikbru wkoll intellettwalment, nikbru soċjalment, moralment, spiritwalment, tajjeb. Pawlu meta kiteb il-Kolossi qalilhom meta smajtu l-Evanġelju fimtu l-grazzja tagħlla fil-verità. U importanti li nifhmu, importanti li nifhmu veritajiet dwar Alla Trinità, kif Alla huwa wieħed, però jeżisti eternament fit tliet persuni, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Irridu nifhmu il-fidi tagħna ħadd is-soda ħadd tkun effettiva meta tfittex li tifhem. Tfittex li tifhem. Rridu allura nrawmu fina dispożizzjoni ta' studenti. Ħadd minna wasal, tajjeb, ninsabu f'din l-iskola fil-klassi ta' Ġesu ma wasalniex, però ninsabu fid-direzzjoni tajba. U dik li tfarraġa, ninsabu fid-direzzjoni tajba, nafu x'inhu s-sillabu tagħna, l-Iskrittura mqazza, nafu min qed jgħallimna l-Ispiritu Santu, tajjeb, u allura kif qal l-Apostlu Pawlu fl-Efesin 4 nikbru f'kull aspett fih li huwa r-ras, ċoe Kristu. Dak huwa l-għan tagħna bħala dixxipli illi nikbru fih. Illi insiru aktar intimi miegħu, illi nirriflettuh aktar. Żewġ teologi kbar illi għexu sekli ilu. Wieħed minnhom Anselmu fis-seklu 12. Fis-seklu 12. Qal, mhux qed ngħidha bil-Latin, il-fidi tfittex tifhem. U di saret proverbju. Saret qawl fostna l-insara. Il-fidi tfittex tifhem. Il-fidi mhix ħaġa sentimentali, daħna, sħaba, irrid nifhem. Il-fidi tfittex li tifhem. U infatti l-Bibja huwa ktieb li jiftiehem. Imma trid tagħmel l-almu tiegħek. Ma tistax tippretendi li Alla ħajfaqqa l-bakketta maġika fuq rasek. Le. Pawlu jgħid il-Timotju irrifletti fuq dal-ħwejjeġ u l-mulej jagħtik il-fehma f'kollox. Imma rridu nirriflettu. Rridu nagħtu bis-serjetà l-Iskrittura. Mela, Anselmu il-fidi tfittex il-tifhem. U wkoll Wustin ta' Ippona jgħid jekk ma temminx min tista' tifhem. Mela qed nindunaw illi biex verament nifhmu l-ewwel qabel kollox irridu
nemnu. Jekk ma temmenx, min tista' tifhem. Il-fidi hija t-triq li tqabbadna biex iva dik l-istess fidi mbagħad tifhem aħjar. Ma nistgħux nifhmu kollox, però Alla jippretendi minna li dak li nistgħu nifhmuh, dak li qed fl-Iskrittura hemmhekk irridu nifhmuh, hemmhekk ukoll nikbru bih. Iva, il-fidi tfittex illi tikber. Il-fidi tfittex illi tikber. U l-bqija tal-passaġġ jurina jagħtina prova ta' dan. Il-xena issa tinqaleb drammatikament waslu reġgħu mela mill-muntanja ta' trasfigurazzjoni fejn raw il-glorja ta' Kristu. Il-glorja tibbrilla tiegħu. Tajjeb, qegħdin weħidhom hemmhekk, Pietru tant impressjona ruħu qal nibqgħu hawnhekk nagħmlu 3 rejjex tajjeb. Immissa reġgħu niżlu n-niżla u għadi ħajġu jitħaltu man-nies. U xaraw nies taħwida sħiħa, Babilonja sħiħa qegħdi jiġġieldu bejniethom. Qed ngħidlek għax Marku wkoll jirrakkontaħ dan l-episodju, jirrakkontaħ aktar fit-tul. U raġel minnhom javviċina lil Ġesu u għallu sit ħenna qalibni. Għandna hawnhekk konfront mal-ħażen demoniku, tifel, każ gravi ta' tifel mhux biss marit bl-epilessija imma wkoll indemonjat. Għala għandna każ gravi fejn sikwit anke jiġri lilna fil-qegħdin festasi, fil-qegħdin ħossuna qrib tal-mulej fuq il-quċċata tal-muntanja. Mbagħad ninżlu fil-wied kważi ta' tisprament. U kapaċi jkunu qrib xulxin ħafna dawn, esperjenza ta' ferħ, ta' sublimità, fid-daqqa u l-ħin ħassib ruħek affaċċjat ma' traċedja, ma' xi emerġenza li tredek. U allura dan il-missier qiegħed jagħmel dan l-appell imħeġġeġ lil Ġesu. Din il-qagħda estrema il għaliex ovvjament hu ġabu għand Ġesu per Ġesu ma kienx hemm, dar fuq id-dixxipli tiegħu u d-dixxipli tiegħu iddiżappuntawh. Għalkemm pruvaw ifejqu lit-tifel ma rnexxilhomx. Forsi mingħajr ma ntebaħ dal-missier. Il-missier ġab lill-ibnu maħbub fil-preżenza tal-iben il-maħbub tal-missier. Tifhmu għadin? Ara, il-missier bħali ġewt minnkom. Missier ġib l-ibnu fil-preżenza tal-iben il-maħbub tal-missier. Tiftakru fuq muntanja il-missier kien għadu kif xiegħed l-ibnu dwar ibnu qal dan u ibn il-maħbub li fih 16 tiegħi. Isimgħu lilu. U naħseb jara l-aħjar ħaġa, konvint l-aħjar ħaġa fil-emerġenzi, fil-kriżijiet kollha tagħna li nistgħu nagħmlu l-aħjar hija nresqu l-każ tagħna sever kemm hu sever, qalil kemm hu qalil, inresquh quddiem is-sit. U aħna maħniex kapaċi. Vers 16 jgħidilna ġibtu għand id-dixxipli tiegħek imma ma setgħux jikkurawh. Dik aħna. Il-Knisja aħna weħidna maħniex kapaċi. Fil-għaqda u f'komunjoni ma' Ġesu Kristu tkun storja oħra. Fina nfusna maħniex kompetenti. Qabel kellhom suċċess, infatti tiftakru meta Ġesu bat l-12 u anke l-70 u tom awtorità fuq kull qawwa tal-għadu biex ifejqu kull tip ta' mart u mbagħad ġew lura ferħanin u li anke d-demonji jissottomettu ruħna għalina. U ġesu għalhom tifirħux għax id-demonji jissottomettu ruħhom għalikom imma ifirħu isimkom u miktub fis-smawiet. Però kien hemm żmien meta d-dixxipli iva skonġraw in-nies għamlu mirakli, f'dan il-każ fallew. Issa jew naqsu milli jeżerċitaw il-fidi tagħhom, jew inkella assumew li għandhom qawwa fihom infushom biex ifejqu. Li għandhom qawwa fihom infushom biex ifejqu. Ġesu minn kif ra u sema dan din il-karba ta' dal-missier ġibtu għand id-dixxipli tiegħek imma ma setgħux jikkuraw. Ġesu wieġeb bil qal ġenerazzjoni
miskredenti u pervertita, ġenerazzjoni li ma temmenx. Li ħaġa aħna bħala ħlejja talla magħmulin fi xbija tiegħu. Li ħaġa loġika u raġonevoli hija li naftawh. Imma l-bniedem tant biet minn Alla li ma jaftax il-Alla. Jafta fi nnifsu, jafta fallat immaġinati tiegħu. Ġesu, hawnhekk b'dispjaċir, b'frustrazzjoni, b'dieqa kbira jgħid, ġenerazzjoni miskredenti u pervertita, ġenerazzjoni mawġa. Flok nimxu dritt qudiem il-mulej, nfittxu t-toroq mawġin tagħna, kemm se ndum magħkom? Qegħdin tindunaw il-sens ta' frustrazzjoni f'Ġesu innifsu. Sens ta' frustrazzjoni. Mhux suppost huwa hekk. Imma din hija realtà. Sens ta' frustrazzjoni, ta' dieqa, ta' nuqqas ta' sabar ukoll quddiem din ix-xena ta' infedeltà u impotenza. Nuqqas ta' ħila. Isu ifakkarna fl-episodju meta Mosè wara li rċieva il-twavil tal-liġi niżel minn fuq il-muntanja Sinaj u x'isib? Rebu sħiħ. Għamlu l-oġol tad-deb, vera, Mosè rrabja, dakinhar Ġesu hawnhekk qiegħed jesprimi d-dispjaċir estrem tiegħu. Kemm se ndum magħkom jgħid, kemm se ndum magħkom. Ġesu kien bla dnub. U kien qed jgħix f'soċjetà fost nies illi mhumiex qed jgħixu skont lan illi għalih ħalaqna. U ċe biex nonorawh u nobduh. Ġesu il-bniedem bla dnub assolutament qaddis, ċertament saba esperjenza ta' niket profond, jgħix fost nies infidili. Fost nies illi mhux biss kisru l-patt malla, għas iridu jafu bih. Kif tħossok tgħix fost nisek inti? Vera? Tħossok komdu. Salmi 20 jgħidilna l-awtur qed jgħid gwaja għalija għax nalloġġja f'Mexek, għax nammar fost it-tinet ta' Kedar, fit-tul wisq għamret ruħi ma' dawk li jobodu slim. Jien favur slim. Iżda meta nitkellem huma għall-gwerra. Għandek raġel hawnhekk li qed jgħix fost il-pagani. Fost nies li ma jidux jafu bisliem, simu biex jiġġieldu, ovvjament m'intix ħadd tħossok komdu. U dak li ħassu Ġesu. Quddiem dan ix-xenarju, vera, fejn għandek suppost l-apostli tiegħu illi qegħdin iwettqu l-ministeru tiegħu fallew. Ġenerazzjoni miska kemm se ndum nissapportikom, Is-sabar ta' Alla huwa fit-tul lejna. Il-paċenzja ta' Alla li stabar bina anke fid-ġufijiet estremi tagħna. Ġibuli hawn jgħid, ġibuli hawn. Ok, Ġesu jieħu il-każ fidejh, ifejja lil dan il-tifel imsejken u wara ovvjament id-dixxipli resqu lejn Ġesu privatament għaliex ma rridux jikxfu warhom quddiem ħadd ieħor, għalu di xi ħaġa ħnagħmlu daqsxejn post-mortem, x'ġara. Aħna mela lin ħanfejquh, però ħriġna taċċajt. U qegħdin nistħu kważi, biex inti tajtna awtorità biex nfejqu u niskonġraw, vera? Allora x'ġara Ġesu? Għaliex ma stajniex nixtuħ il-barra? Għaliex ma stajniex? Rridu allura qisu analiżi x'ġara u għaliex. Dixxipli kellhom konfidenza u pretendew li jkollhom suċċess. Imma apparentament kienu sorpriżi bil-falliment tagħhom. Aktar u aktar meta ftakru li Ġesu kien tom il-seta li jirfsu fuq l-iskorpjuni u fuq kull seta tal-għadu. Huma perplessi, mistħija, mrexa, xtaqgħu spjegazzjoni. U Ġesu ma naqas milli jinqeda b'dik l-okkażjoni biex ifa. Jagħtihom tagħlima oħra dwar il-fidi. Mela l-ewwel ma tliet dixxipli qalilhom il-fidi trid tifhem. Mhux taqbad tfajjar bla doċċ.
Li għandu jiġi ma' oqgħod attent. Fittex ifhem. Issa qed jgħidilna li l-fidi jeħtieġ tikber. Altrimenti ħanibqgħu infantili. M'aħniex ħankunu kapaċi naffrontaw meta l-valanga tal-ħażen naraw għar-riesqa u ħatordomna x'ħajġri. Ħannittispraw, ħanċedu, jew ħanilqawla. Fidi, Ġesu jgħid vers 20 minħabba għalfejn ma xittuħx il-barra minħabba l-fidi ċkejkna tagħkom. Kemm il-darba Ġesu diġà għaddejnieh f'Mattew da. Kemm il-darba għalilhom illi toqgħodux tinkwetaw se tieklu se txorbu, dak il-pagani jagħmlu hekk. U darba jgħid ja nies ta' fidi ċkejkna, kelma waħda bil-Grek, oligopistoi. Nies ta' fidi ċkejkna. Ġesu qed jissapportihom d-dixxipli laqgħhom sejħilhom u ma telqu kollox, telqu l-banka tad-dwana, telqu xbiki tas-sajt u qegħdin isegwuh tajjeb, Ġesu qiegħed jgħallimhom u iva qiegħed jissapportihom għaliex il-kobor tagħhom ma kienx b'dak ir-ritmu li xtaq Ġesu. Meta kienu f'dik il-maltempata fil-Baħar tal-Galilija tajjeb bdew wersqu jgħidu ħanintilfu ħanerqu u Ġesu qalilhom fejn hija l-fidi tagħkom. Għalfejn bżajtu. Ma tafux li jien qiegħed magħkom hawnhekk. Pietru l-istess ħaġa. Meta ra mbagħad il-mewġ miex fuq l-ilma, Ġesu qallu ejja. Tajjeb, u mbagħad ra l-mewġ u l-irjieħ jonfħu beża. U Ġesu qallu għalfejn ddubitajt. Għalfejn ddubitajt. Kull darba nfallu. Alla jsejħilna biex nafdaw fih u aħna nfallu. Meta Ġesu qalilhom le tibgħatuhomx lura d-dar in-nies għax dak joxew fit-triq ilhom issa tant żmien miegħi. Tajjeb, għatuhom intom x'jieklu, dew jużaw l-aritmetika ta' moħħhom. Kif ħanagħmlu aqqas paga ta' 7 xhur ma titmada daqshekk ħluq? Ara kemm hawn. Flok ma nafdaw f'Ġesu, il-ħallieq, il-preservatur ta' kollox, is-sultan, is-salvatur tagħna, nafdaw fir-riżorsi tagħna. 7 xhur paga qasem biżżejjed tajjeb. Nużaw ir-raġuni, nħalluha tirkeb fuq il-fidi tagħna. Dak huwa l-iżball. Ir-raġuni inħalluha tirkeb fuq il-fidi meta il-fidi tinqeda bir-raġuni bħala s-seftura tagħha. Bħala s-seftura tagħha. Afda fil-mulej b'qalbek kollha u fuq femtek la tafdax. Fuq il-kelma tal-la afda. X'differenza? X'differenza? Allura, Ġesu hawnhekk, għalilhom ċaru tont. Għalfejn ma xettux il-barra, għalfejn ma nixxilkomx minħabba il-fidi ċkejkna tagħkom. Il-każ tagħna huwa il-każ ta' Salm 78 fejn hemmhekk qed jirrakkonta l-istorja tal-Lut fejn fid-deżert darba qabdu ibarqmu kontra Mosè ħammutu bil-ġuħ kien qablinna bqajna l-sira fl-Eġittu, kellna l-kurrat u kellna il-basal u konna nieklu u ma kieqosna xejn. Insew li kienu l-sira biswat fuq darhom. Imbagħad kellmu kontra Alla u qalu kapaċi Alla jipprepara mejda fix-xrari. Kapaċi Alla jifresh mejda hawnhekk fid-deżert. Ara, laqat il-blata hekk li l-miet gelglu u n-nixxijat kienu qed ifawru. Kapaċi għat il-ħobs ukoll. Okej, rajnija din, ħareġ l-ilma mill-blata. Xrobna. Imma mhux biżżejjed irridu nieklu wkoll. Kapaċi Alla jifresh mejda fid-deżert, kapaċi tina l-ħobs, se jipprepara l-laħam għall-poplu tiegħu. Hekk nirraġunaw ma' nfusna, nużaw dal-moħħ banali u stupidu tagħna biex ninnegaw il-kelma tal-Alla, biex nġibu fix-xejn il-weda tiegħu. Alla jissapportina però. Alla paċenzjuż magħna. Ġesu jinqeda b'din l-okkażjoni biex juri differenza bejn fidi difettiva u fidi effettiva. Fidi difettiva hi fidi illi baqgħet ċkejkna.
baqgħet ċkejkna. Il-Bibja tgħidilna li hemm fidi qawwija u dgħajfa, hemm fidi li tikber jew fidi li tiġġamja, immaġina. Hemm fidi kbira jew ċkejkna. Kif inhi l-fidi tiegħek? Jekk fil-pront tgħid fidi kbira, probabbilment għandek fidi żgħira. Il-għaliex il-fidi tagħna bil-fidi aħna ma ħarsux lejn nfusna, ma ħarsu lejn Alla omnipotenti. Ġesu sikwit infatti jikkummenta fuq x'inhi fidi ġenwina għax dik li tagħmel differenza bejn infernu ġenna u bejn ngħixux kuntenti ħin jew imbierka matul dal-pellegrinaġġ jew aħniex se ngħadduh bil-geddumi kaxkar mal-art ingergru u mbarqmu u kontra Alla tagħna. Dik id-differenza kollha. Il-fidi tagħna. Bil-fidi min jemmen kapaċi wettaq ħwejjeġ kbar għal Alla u għas-sebħ tiegħu. Ġesu jgħid minħabba l-fidi ċkejkna tħak għax tassew ngħidilkom li kieku għandkom fidi bħal ħabba tas-senaba, żomm waħda. Isu qed jikkontradixxi lil nifsu. Għalfejn ma kienx maħabba l-fidi ċkejkna tagħkom. Imma kieku għandkom fidi ċkejkna bħal ħabba tas-senaba. Issa ma tagħmel sens. Imma mhux diffiċli li tifhimha jekk taħseb ftit. Jekk tfittex li tifhem. Ġesu ma qalx jekk għandkom fidi ċkejkna bħal żrara jew bħal żibġa jew bħal perla. Perla. Għaliex ma qalx hekk? Għax dawk l-affarijiet huma mejtin. U jistgħu jgħaddu sena 10 snin u ħajibqgħu dak id-daqs. Imma x'differenza fidi bħal żerrija tas-senapa? Hija issa x'tip ta' żerrija hi ma tantx importa. Żerrija għandha l-potenzjal ġo fiha, hemm ippakkjat ġo fiha l-informazzjoni biex issir xitla jew siġra. U dik li Ġesu qed jgħidilna, id-differenza hi illi tkun fidi li tikber. Mhux fidi kakmata, fidi ġamjata, fidi imwaħla. Fidi li bdiet u waqfet. Fil-każ tad-dixxipli kienet fidi li bdiet u ma baqgħux jeżerċitawha. Ma baqgħux iħaddmuha għalhekk imbagħad ma setgħux jagħmlu l-miraklu tal-fejqan. Fatti, il-fidi tagħna l-koll bdiet żgħira. Taħat minna ma bdiet kbira. Bdiet fost ħafna dubji, fost ħafna ċertezzi, u ma nafux fi ħammiddu saqajna, u qed nisma' dal-affarijiet ġodda, imma jiena mdorri f'dawn l-affarijiet, kont nemmen hekk, missier ommi għalmuni hekk, imissa qed nisma' u qed naqra differenti, ilma ħnaqbad nemmen. Bdiet żgħira l-fidi tagħna. Bdiet żgħira. Imma Ġesu jgħid dik il-fidi jeħtieġ tikber, tissaħħaħ, jeħtieġ tipprogressa u tavvanza. Għalhekk qal jekk għandkom fidi żgħira bħal żerra tas-senapa. Għax dik malli għaddi l-istaġun mhix se tibqa' żgħira bħal żibġa. Imma ħatikber. U ħatikber billi ngħaddu mill-provi tal-ħajja. Il-provi tal-ħajja iservuna bħala etibi biex nolew fil-fidi, biex nimmaturaw fil-fidi. Bħalma l-eżerċizzi, it-taħriġ fiżiku, isaħħek, vera? Isaħħek. Forsi ma tħux pjaċir tagħmlu dak li ħin, l-għaraq nieżel, vera, il-muskoli juġawk, imma qiegħed tissaħħaħ bih. Fidi żgħira bħal tarbija. Tarbija hija żgħira. Ma dik it-tarbija tara sentejn wara, vera? Tkun tifel jew tifla daqsxejn taqrampuċu jiġri l-awlin. Fidi żgħira tikber, tissaħħaħ u dik hija l-fidi li skont Ġesu ċċaqlaq il-muntanji. Hija fidi persistenti.
Żerrija miżruha taħt il-ħamrija ma tiqafx għal sija, għal ġimgħa, għal xahar milli tikber, imma jdu li inti tikber il-ħin kollu bil-mod, ma qed tikber, qed tikber, qed tikber, qed tikber. Għandna din il-viżjoni tal fejn idu naslu. Forsi xogħod minna ma tweġġa' ħadd, il-fidi tagħna hija fossila. Fossila, bebbuxu li lajtu mill-blat, xi darba kien ħaj, ma il-bebbux jekk fih 3 centimetri, ħajibqa' fil-vetrina u ħajibqa' 3 centimetri. Għaliex, għax hu mejjed. Skont Ġesu, fidi effettiva hija fidi li ma taqtax jiesa, hija fidi persistenti, ma ċċedix bħal dak ir-raġel, kien dalam, imma ġie għall-arrieda ħabib tiegħu mis-safar. Għallu sa m'għandix qiegħed quddiemek, għallu għatwe, għallu ħabbur għand il-ġar tiegħi, ħabbatlu, għallu xejn trid mittija. Għallu bħadal-ħin, għallu għandi bżonn 3 ħobżiet għax ġie għandi. Għallu le, laqt il-bib, sakkart il-bib, tħalt fis-sodda, ulidu kol qegħdin fis-sodda. U baqa' jiffittaħ u jippersisti wiċċu tost fil-versens tal-kelma. Sakemm neżel u taħ dak li xtaq. Ja dik il-fidi tagħna, fidi il-ħieħa ngħidu aħna bil-Malti, fidi fitta malla, fidi bħal dik il-mara armla illi kellha bżonn ġustizzja u min kien hemm fil-belt imħallef inġust, imħallef li Alla kellu l-biża' Alla, ma baqgħet tmut tiffittaħ. Sakemm dak kellu jagħmlilha ġustizzja. Tipikament, bosta Kristjani, iva, ikolli ngħid bosta Kristjani, jibqgħu b'fidi matura, fidi infantili. Daħlu fis-saltna Alla, imma jgħixu ħajja miżerabbli, ħajja ħosbiena, ħajja mdejqa, għaliex mhumiex jikbru. U jafu li mhumiex jikbru. Jafu li mhux suppost jibqgħu hekk. Mhux suppost jibqgħu vvizzjati għal ċertu dnubiet. Għaliex jiġri hekk? Għaliex jiġri hekk? Għaliex il-fidi tagħna maħniex nagħlfuha. Maħniex nagħlfuha. Meta nara kelb fit-triq għadma u ġilda, ovvja, m'hemmx min jagħlfu dak il-kelb. Il-qattus tiegħi mhuwiex hekk. Nagħlfu. Taf kif nagħlfu lir-ruħna aħna illum il-ġurnata bit-Twitter, bil-Facebook u bl-Instagram. U mesna nistħu. Bħal tiġieġa illi ssibla il-qaraboċċa l-awwelin, tnaqqarilek u taħseb illi daqshekk ħatibqa' b'saħħitha. Mhux il-każ. Alla jifresh mejda ta' benna quddiem għajnejna, festa ta' verità, l-iskrittura mqazza u waqqas għandna saportu, waqqas għandna sabar illi naqrawha. F'liema ktib qed taqra bħalissa? Liema ktib qed taqra? Għajdli li ma ktib taqra bħalissa mill-iskrittura. Jew qed tnaqqar l-awwelin u tara xi post l-awwelin u taħseb li b'daqshekk ħatikber il-fidi tiegħek. Ma tarax. Ġesu qal, jekk hija fidi bħal żerrija tas-senapa ġifi fidi li qed tikber u tixtieq tikber u ma jistax ikun li ma tikbirx għax hija żerrija, tajdu mqar il-muntanja nqala minn hawn u warrab minn hawn għal hemmhekk u titwarrab. Għaliex? Għax tkun fidi falla l-imbierek. Għal Alla xejn mhu impossibbli. Xejn mhu impossibbli. Għall-Anġlu il-Marija. U ekku. Fidi vera u vitali, fidi vera u ħajja ġifieri. Tinaraf minn dawn il-fatturi. Ħansemmu xogħol minn fatturi illi bija tista' tgħid mela il-fidi tiegħi hija fidi b'saħħitha. Mixja l quddiem, okay? L-ewwel nett hija fidi bbażata esklusivament, jiġifieri bbażata biss fuq l-iskrittura mqazza. Dak li temmen temnu għax hemm miktub bl-iswed fuq l-abjad
fil-Bibja mqazza u qed tifhmu sew kif ġa għadna. Hemm bżonn tifhem. Mhux kun prożuntus jew fellaqat laqat u fejn ħabat jew għax di l-opinjoni tiegħi. L-opinjoni tiegħek ma tissarraf xejn, mhix importanti. Bħal tiegħi. Bl-opinjonijiet ma naslu mkien. Alla tagħna kelmtu, fittex ifhimha u sarrafa f'azzjoni ġusta. Hija fidi bbażata esklusivament fil-Bibja mqazza interpretata tajjeb. Interpretata tajjeb. Jiena nitwaħħax. Dak li kun Kristjana jgħid xi ħaġa kif jifhimha di illi m'għandax taqsam xejn mal-vers li qara. Ma kif jista' jkun? Kif jista' jkun? Kristjani illi jew ma rridux nifhmu, jew għad ma fimniex is-sejħa tagħna. William Carey kellu dik il-fidi biblika, fidi vera, il għaliex emmen li Alla irid minn fost l-Indjani isejjaħ nies għalih bl-Evanġelju. Telaq pajjiżu u mar l-Indja u qatta l-pja ta' ħajtu l-Indja. Jittraduċi l-Bibja ma nafx f'kemm il-lingwa. Dik hija fidi biblika, fidi vera. Il-fidi vera hija fidi effettiva għax tipproduċi riżultati. Jesu qal jekk tajt il-dil-muntanja nqala minn hawn, warrab minn hawn għal hemmhekk, titwarrab. Jiġifieri, fidi illi quddiem dak li jidher impossibbli għal fidi ikun possibbli. Għax il-fidi ma tillimitax il-Alla. Ma tajtlux tajtna l-ilma imma m'intix kapaċi tatina mejda bil-laħam fid-deżert. Għax Alla baqtilhom impatta jkelta summin sakemm beda ħierex minn widnejhom il-laħam tas-summin. Għax l-agħar insult li nistgħu ninsultaw bih lill-missiera ta' smewit huwa meta ma naftawx. Meta ma naftawx. Qed jgħidilna ċar tont u aħna nagħmlu fattina. Fidi vitali il-diffikultajiet jitneħħew, m'hemmx lok għad-disprament, m'hemmx lok għan-nuqqas ta' tama, ma hija fidi li tkompli tonora lil. Hija fidi, il-fidi vera. Mhix fidi fil-fidi. Kemm ta' xi żballu li ħafna Kristjani jagħmlu llum. Għandhom fidi fil-fidi tagħhom. Ma fidi fil-fidi tagħhom. Bħal dak it-tifel illi jgħid għandi fidi li ħanqaddim mill-eżami. Studjajt? Jew qatt mur id-diskors. Għax ma studjat mhix qed tgħaddi, sorry. Meta tifel jgħidlek għandi fidi li sa nagħdim l-eżami, qed jemmen fil-fidi tiegħu. Qed jemmen fih innifsu. Għandi fidi illi naqsam l-Oċean Atlantiku bil-kanu. Għamel kif trid. Ma dik fidi fik innifsek. M'hemm ebda warrant fl-iskrittura, m'hemm ebda awtorità biblika li għalejlek li jekk ħataqsam l-Oċean Atlantiku bil-kanura se tibqa' minn ma tereq. Meta ngħidu fidi f'dak illi iddikjara u qal Alla. Tajjeb? Għandi fidi li l-kejk se jiġini tajjeb. Jekk imxejt skont ir-riċetta stabbilita u tajtu nar kemm suppost u kollox, hemm ċans kbir iġib tajjeb il-kejk. Mill-bqija tista' mhux ikollok fidi fil-fidi. Għax f'Roma ħatagħmel u f'Roma kbira. Il-fidi vera u vitali wkoll fidi. Iridu narfuha din. Għax aħna naħsbu illi aħna noħolqu l-fidi fina nfusna. Ġisu għalem aħna mhux kapaċi nagħmlu hekk. Il-fidi hija għotja mingħand Alla. Għotja mingħand Alla. Pawlu qal il-Filippin huwa moti lilkom fi Kristu illi temnu fih. Moti. Huwa rigal, huwa hija barka mingħand Alla. L-Ispiritu Santu inissila fina l-fidi. Illi tkun għadha żgħira u l-istess Spiritu Santu jekk inċedu għalih ikkabbara dik il-fidi. Pawlu qal ħadd ma jista' jsejjaħ, ħadd ma jista' jgħid Ġesu wassit
ħlief bl-Ispiritu Santu. Bil-sienu tista' jda kemm trid. Imma ma tistax tajt, m'intix kapaċi tajt, Ġesu wassit, and you mean it, ħlief bl-Ispiritu Santu. Hemmhekk qed jurina kemm il-fidi tagħna hija għotja mingħand Alla. Il-fidi vera hija għotja mingħand Alla u allura huwa importanti li mhux biss nersqu lejh u nersqu lejn il-kelma tiegħu sabiex infandu l-impenn tagħna, id-dedikazzjoni tagħna, inniżlu l-eruq tagħna, nimbnew fuq il-pedament, nitalmu nafdaw lil Ġesu f'kull ċirkostanza. Jiena li nara gustusa hija li qed nafda f'Ġesu għal maħfra ta' dnubieti u nemmen dnubieti maħfura, imma mbagħad nibża għax hekk u sebaħ u dalam x'tibża minn xiex. Ġesu qal tibżawx minn dawk li jistgħu joqtlu l-ġisem u ma jistgħu mbagħad jagħmlulkom xejn aktar, ibżgħu minn dak li wara jkun qatel għandu l-qawwa illi jixħad fl-infern. Iva ngħidilkom ibżgħu minnu. Ġesu jgħidilna illi mingħajru maħna xejn u ma nistgħu nwettqu xejn illi jibqa' l-eternità. Tista' tagħmel ħafna attivitajiet jinħarru. Mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Ġwanni 15 vers 5. Irridu wkoll nfittxuh mhux biss bħala l-awtur tal-fidi u jagħtihilna u jiktiba fi qlubna l-fidi, imma wkoll bħala il-perfezzjonatur tal-fidi. Jiġifieri bħala dak li jipperfezzjona li jġibha l-maturità l-fidi. Li fidi ħajja, fidi vitali, fidi effettiva. Nibqgħu fih, ibqgħu fiha u jiena fikom, jibqa' fiha u jiena fih, x'jiġri. Dan hu li jagħmel ħafna frott. Il-bqija tkun qisek fera imwaħla mad-dilja tidher qisek għandek assoċjazzjoni ma' Ġesu, ma tagħmilx frott ifisser inti fera mejta. Il-fidi wkoll fidi vera jekk hija taħt il-kontroll tal-Alla. Ħafna nies jaħsbu, speċjalment fost il-karizmatiċi u l-pentekostali, li bil-fidi jistgħu jilwu li Alla. Jew jinnavigaw l-affarijiet huma skont il-kapriċċi tagħhom u skont l-idea tagħhom. Le, Pawlu kellu fidi f'Alla, kellu fidi kbira f'Alla. Frattant u nnifsu kien bniedem marradi bix-xewqa f'ġismu li kienet tittorturaħ u timmolestaħ. U nnifsu għalkemm kellu ħbib tiegħu Timotju, Epafroditu, Trofimu, ħbib eżiż tiegħu li kienu morda u ma fejqhomx. Għax il-fidi mhix mogħti għall-interessi tiegħi imma l-glorja tal-Alla. U dik hija fidi illi tikber, fidi illi ta' bilħaq toġob il-Alla. Hija mogħtija biex twetta, il-fidi hija mogħtija biex twetta r-rieda tiegħu mhux tiegħi. Ir-rieda tiegħu. Ġesu kellu l-ikbar fidi meta fl-ort tal-Ġetsemani irrassenja li nnifsu għar-rieda tal-Missier mhux dak li rrid jien, ma dak li trid int. Hemm li twassalna l-fidi għas-sakrifiċċju finali. Pawlu jitkellem spiss dwar l-ubbidjenza tal-fidi. Il-fidi li twassalna biex nobdu. Jitkellem ukoll dwar fidi li topera bl-imħabba. Kif tidher li għandek fidi? Billi tħobb, taħfer, tħen, tistabar bħadd ieħor. Dik l-fidi vera u vitali, fidi ħajja. Hija fidi tibda ċkejkna, tikber, tiżelleru tagħha f'sottomissjoni lejn Alla, hija fidi effettiva, fidi li tintwera speċjalment fit-talb u bit-talb tagħna. M'għandix dubju li t-talb huwa l-ogħla espressjoni ta' fidi. Bniedem li jitlob qed juri fiċ-ċar illi dan għandu fiduċja f'Alla. Bniedem ma jitlobx, naf għalfejn ma jitlobx, għax qed jafta fih innifsu. Għandu fidi fih innifsu. Dik mhix fidi biblika. Il-fidi tkun f'Alla.
Mark 9:29. L-istess rakkont, però Mark kif għattilkom ifetħu iżjed. Ġesu għalilhom fl-aħħar dal-ġens dan tat-tip ta' demonju. B'xejn ma jista' joħroġ li bit-talb. Ġifieri għalfejn ma kaċċawx, ma talbux. Ma talbux. Dak l-istess rakkont il-missier skont Marku meta Ġesu qallu kollox jista' jkun għal min jemmen u l-missier qallu jekk tista' għenna u Ġesu qallu kollox jista' jkun għal min jemmen. U l-missier qallu mulej jien nemmen. Għejn in-nuqqas ta' fidi tiegħi. Għana sabitika il-għada tagħna l-koll. Nemnu. Għaliex f'min tittemmen. Falla li ħalqek tittemmen u fatt iżjed. Falla li bat salvatur fid-dinja biex tgħix permezz tiegħu. F'dak tittemmen. Imma rridu ngħidu għejn in-nuqqas ta' fidi tiegħi. Lawa, qegħdin tfittxu li tifhmu il-Bibbja, tifhmuha? Tiftakruha? Imma kif tiftakar film ta' 20 sen ilu? Bil-plot b'kollox u bil-karattru b'kollox. U vers mill-Bibbja ma tafux. Kemm taf frus, ma jfissirx li għax taf mit-vers fil-Bibbja blammet, imma turi l-interess tiegħek. Turi moħħok, l-intelligenza tiegħek il-fejn qed ixxaqliba. Qegħdin nifmu, nfittxu nifmu u niftakru qegħdin nikbru u navvanzaw fil-fidi biex nsiru ħaddiema effettivi għas-saltna talla, ħaddiema illi l-Ġesu ma rrexuħx, li l-Ġesu ma nġeluħx ġjejt u nisel pervertit. Kemm sendu magħkom? Il-Kristjan tal-affar tiegħu jimmira ta' kuljum illi sidu ħares lejh u jgħid proset. Qed tafdani. U qed narak tobdi għax appuntu qed tafdani. Qed tafdani u appuntu qed tafer ħadd ieħor u appuntu qed tagħmel emel ta' mħabba dak huwa d-dixxiplu illi Ġesu ta' bilħaq ibierak. Mill-bqija dixxipli illi għadhom ġġambjati għamek hemm każ ta' ndiema illi taqbdu flok dak il-misħut mobile. Aqbad il-Vanġelu ta' Ġwanni u bda qrah. Kapitlu. Mhux qisek l-inferfex. Ieqaf ippawża, itlob intu taqra, fittex li tifhem. Dik hija l-modja tagħna. Qegħdin ninġarru wisq mal-kurrent ta' tid-dinja, mal-moda, mal-istil ta' tid-dinja. Ejjew insiru konxi ta' dan, naqbdu l-vija li Alla jridna naqbdu sabiex iva. Bil-muntanji qudiemna ngħidu għala minn hawn, inxtaħet il-baħar u tobdina. Imbagħad nagħmlu d-differenza fis-soċjetà tagħna. Imbagħad Alla jkun infaħħar fostna u fost dawk li jafuna.